Ġanni ħorġu da. Di Ġanni, ismani. Aħna għanna di. Sowa, da saħħali jek tamela jek. Hello Kitty. Jiġi, mandux xaqsam. Da mux program ta' tfal. Issa jidlom il-punt, ġejdi, jidlom Mela, aħna kombinazzjoni di bat konverzazzjoni ma ċertu tfajlet ta' xogħol tagħna. Sewwa. Illi ċertu affarijiet ma jafuhomx. Like, dit impressjona ruha. Il-mod kif inħokku l-bajt. Ittifhem? U aħna Ġanni, peress li huwa esperjenzat ħafna fuq ix-xandir. Ġibni lek di, like irridu nkunu nafu eżatt. Il-metodu li tuża biex tħokk il-bajt. Jekk xi ħadd għandu waħdek mur is-sissan ta' bit. Jekk għandek il-bajt issa, il-bukka punta għas tħoll emerġenza. Sul Fern, trust me, ibżaw għalih. Le, ma bnidem. Le, ħarejdilkom ġana, da propjament għettilom ġibu buzzija, ħalli nipruvaw, naraw kif Ġanni ħokk il-bajt. U Max għalli għanti buzzija għalli forma ta' qalb, għalli jek namlu għanti forma ta' bajt, u eżadġi. Aw, jek għandek bajtek ta' bizjet jew inqas. Biex timpressjona mara jew. Naħseb li ikunu jridu jaraw, naħseb jien menna mi bad bħal dak. Ifimni jek di wahda, u kollox jgħata proporzjonat bil-ratios kif suppost. Nitkelmu meżerjament. U xem il-mikrofon. Kif bnidem, ifimni jiena. Kif tuża? Ġili, inti. Mfemma ma. Għaxa tissib daqsek diffiċli. Prova nispiega mill-approach, minn qoddim, ovvijament minn qoddim. Inti tfal isfelek? Kif trid il-techniques? Ma inti tagħmel. Lallu ġan kemm indifferenti. Okkom naqri. Is-solti jkun hemm bżonn naqa' ċaqliq biss. M'għandekx għalfejn. Tibżalih il-bajt int, ħanu riktana. Il-pinching ma tagħmlux il-pinching li toqgħod. Ġifieri inti qed tgħidli inti ma tħokkx b'dan mod il-bajt. Tixtaq inti ta' Iwa, ta' men. Il-bajt tiegħek bil-bejnet jew skruwan x'inhu da. Inti taqbad dik il-awwisment għaddek minn dak il-bajt is-sikkat li ma jkollux tikmix hekk smooth. Le, tgħid ma le, bla dubju, m'għandix dubju, ġifieri. Imma aħna inti bħalli naħseb Max, le? Jiena nagħmel kollox nagħmel, jiena nkun aktar salvaġġ bihom. U hemm dak il-metodu wkoll, ma nafx hekk tużawx intom, sorry għandi subajja hekk, di mbagħad nispjegalek għax di ommok kienet liba. Mod mbagħad pereżempju ta' kif iżżomm l-iskrotum sewwa u tigref l-isfel. Ma nafx hekk qed tidher. Issa ma tagħmluhiex. Issa tagħmel xar. Mela inti tneħħi t-tikmix u torok l-isfel. Yes. Zomma, inti daw, meta t-telef mal-baj. Xi tkun qed tagħmel? Tirranġa, meta tkun fil-jeans tirranġa. Qed tara xi ħaġa. Pereżempju, hekk. Anyway, jiena ċaqliq assolti kolli bżonnek, pereżempju, just a bit of a jkun int tkun qiegħed fuq sufan hekk lajt idejja. Ma aħna qed nitkellmu fuq il-ħakk, mhux fuq meta tirranġaħ. Il-ħakk il-propja. U bagħad il-combo, għax di ġieli nagħmilha jiena ftit li tagħmel inti, imma l-iktar nuża hija di, mbagħad di, u mbagħad ovvjament il-pinching. U mbagħad ovvjament the final piece. This is the smell. Jiena nuża bit-tnejn, nista' nrid nagħmel jiena ħanri. Pal-coach tal-Ġermanja. Naqbad il-bajt minn isfel u nollihom il-fuq. Sowa. Iġifieri dana ġi kollox smooth aw taħt, imbagħad bliet l-oħra naqbad intija jisni nobodhom. Ġanni żomm il-bajt tiegħek. Żomm nara dik. I think we've handled this section quite... Teabagging, anyone? Teabagging. Teabagging. Nħobbu t-tema, għatma provajta.